Id-Deputati tal-Gvern jibqgħu jitkellmu b'mod kważi surreali fil-konfront tar-rapport tal-inkjesta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Rapport li tefa fuq l-Istat, jiġifieri primarjament fuq il-Gvern Laburista, ir-responsabbiltà ta' dan il-qtil makabru. Iżda fid-dawl ta' dan kollu, il-Ministri tal-Gvern preżenti li ħafna minnhom kienu wkoll ministri fil-kabinett ta' Joseph Muscat jibqgħu jitkellmu b'ħafna retorika fil-waqt li kollha jibqgħu ma jġorrux biċċa mir-responsabbiltà. Id-Deputat Prim Ministru Fern fid-diskors tiegħu matul is-seduta tal-ġimgħa ħa l-okkażjoni biex ixejjen ir-retorika li uża mill-bidu il-Prim Ministru e kif ħareġ ir-riżultat tal-inkjesta. Għalhekk irrid inkun jien li nitlob apoloġija. Mhux biżżejjed, l-ewwel nies mhux biżżejjed li napoloġizzaw. Fid-diskors tiegħu Fern qabeż minn kliem ta' retorika. Malta ma toqtolx lill-ulieda. Di Malta tagħna, Malta mhijiex pajjiż tal-assassinji. Għal-kliem li fih ħafna x'tifhem minkejja li kien fost il-membri tal-Grupp Parlamentari Laburista li għal darbtejn ivvutaw fil-Parlament favur nies bħal Keith Schembri u Konrad Mizzi. U mhux faċli, Mr. Speaker, illi inti tkun taħdem ma' nies għal snin, illi tkun tafdhom, illi mbagħad issib illi mhux neċessarjament kien dak li jemment. Madankollu anke d-Deputat Prim Ministru għażel li fl-ebda ħin ma jikkundanna lil Muscat li għadu sal-lum membru tas-Serat tal-Partit Laburista. L-istess bħal Prim Ministru Robert Abela li meta mistoqsi u xlest ikkeċċi lil predeċessur tiegħu u baqa' juri biċ-ċar li m'għandux l-intenzjoni li jagħmel dan. Ħadd keċċih minn membru tal-partit u l-onorifiċenzi li għandu. Ħadd ħallihomlu? Dwar Dr. Muscat diġà weġibt m'għandix inżid iżjed. Weġibtek u ma weġibtekx. Għal xi raġuni Abela qed jagħżel li jibqa' mwaħħal ma' Muscat. Minn tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Edward Zammit Lewis għal xi raġuni m'għamilx intervent. B'ħafna jikkummentaw fuq il-medja soċjali li dan il-fatt huwa stramb ħafna meta kien hemm deputati oħrajn tal-Gvern li jagħmlu l-intervent tagħhom.